Ix-xahar id-dieħel se jkun l-aħħar wieħed li matulu f'pajjiżna jkun intuża l-heavy fuel oil għal produzzjoni tal-enerġija. Il-heavy fuel oil huwa l-aktar żejt li jniġġes u l-eliminazzjoni tiegħu minn pajjiżna kienet waħda mill-wedi tal-gvern bħalma kienet l-eluq tal-power station tal-Marsa li l-cables tagħha nqatgħu darba l dejjem fit-tmiem il-ġimgħa. Kien waqt sessjoni ta' gvern li jisma' li l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi tala aħħar dettalji brabta mal-proġett li se jibdel darba l dejjem il-ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna. Però mhux biss. Tajjeb ngħid ukoll li l-impjant tal-BWSC bħalissa nofsu qed jaħdem bil-gass u aħbar importanti hija li sal-aħħar ta' dax-xahar il-BWSC plant mhux se jibqa' jintuża bil-heavy fuel oil. Daqshekk heavy fuel oil. Konrad Mizzi tkellem dwar numru ta' suċċessi oħra foqsma li fl-aħħar 4 snin kien responsabbli għalihom hu, fosthom proġetti marbuta mal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Żied iħabbar li fi ftit ta' żmien se jkun imniedi proġett kbir fejn bl-użu tal-impjanti li filtraw l-ilma id-drenaġġ se jinbidel f'ilma tajjeb għall-bidja. Bidla li kienet deskritta mill-Ministru Konrad Mizzi bħala revoluzzjonarja, speċjalment meta sa issa dan l-ilma trattat kienet jispiċċa mormi fil-baħar.